19 ta' Ottubru San Pawl tas-Salib, saċerdot, għex bejn l-1694 u l-1775. Paolo Franġisku Danoa twieled f'Avoda, qrib Ġenova l-Italja fit-3 ta' Jannar. Kien l-ewwel fost 6 tfal li baqgħu ħajjin minn 13. Kien wild ta' familja nobli li kienet fetħet negozju fil-Lombardija, l-Italja ta' fuq, imma li kienet ftaqret. Minn kmieni wara mħabba kbira lejn Ġesu sagramentat u kien jagħmel ħinijiet twal jitlob qudiemu. F'żożitu għen lil missieru li kien negozjant. Fl-1713 priedka li sema mingħand il-kappillan kebsitlu qalbu b'imħabba akbar lejn Alla, għalkemm baqa' ma ddeċidix x'vokazzjoni jħaddan. Fl-1715 mar biex jinkiteb bħala soldat fl-armata li l-Papa Klement XI kien qed iwaqqaf biex jirreżisti lit-Torok. Kien ittama li bekk kien seta' jagħti ħajtu għall-fidi tiegħu. Iżda fi triqtu biex jingaġġa fil-kruċjata għadda fejn knisja biex jinvista lil Ġesu sagramentat. Kif kien miġbur fil-kwiet qed jitlob, ra ċar li ma kienx insejjaħ biex ikun soldat. Fl-1719, fl-età ta' 25 sena, irċieva il-griżma tal-isqof. Beda jħoss aktar minn qatt qabel ix-xewqa li jwaqqaf kongregazzjoni li iżżomm ħajja u ssaħħaħ il-memorja tal-passjoni ta' Ġesu. U għadda minn saċerdot għal ieħor ifittex li jieħu parir u direzzjoni. Fl-aħħar iltaqa' mal-isqof Gattinara ta' Alessandria li nkoraġġih u ħeġġu biex iwettaq dak li kellu f'moħħu. Ta' 26 sena ġie marraf permezz ta' viżjoni biex jibda kongregazzjoni ġdida f'ċieħ il-Passjoni. Huwa kiteb ir-regola fl-1720 u l-isqof taħ il-permess li jilbes l-abitu tal-kleriċi ħafjin tas-salib u tal-Passjoni. Fit-22 ta' Novembru tas-sena 1720 l-isqof libsu l-libsa sewda li l-passjonisti għadhom jilbsu sal-lum. Wara, taħt id-direzzjoni tal-isqof għamer il-tir ta' 40 jum. Mar Ruma u hemm beda jistudja biex isir saċerdot. Fl-istess waqt kien idur bil-morda fl-isptar ta' San Gallicano f'Ruma. Fis-7 ta' Ġunju tal-1727 il-Papa Benedittu XIII ordnah saċerdot. Fis-sena ta' wara flimkien ma' 6 kumpanni oħra mar jgħix f'Monte Argentario fejn waqqaf dak li kellu jkun l-ewwel irtir. Hekk kien isejjaħ id-djar tiegħu tal-Kongregazzjoni tal-Passjonisti. Malajr żdied il-att ta' dawk li ridu jimxu fuq il-passi tiegħu u kontra qalbu San Pawl tas-Salib ġie maħtur Superjur Ġenerali, kariga li baqa' biha sa ma miet. L-ordni ġdid tal-Passjonisti kien jaqqad fih l-awsterità tal-ħajja kartuġjana mal-appostolat attiv tal-Ġiżwiti biex jiġbed l-erwieħ lejn Kristu permezz ta' kontemplazzjoni devota tal-passjoni tiegħu. Għad li kien imħabbad bil-ħsieb ta' tmexxija tal-ordni u ta' twaqqif ta' rtiri ġodda għad maħalla il-predikazzjoni tal-kelma ta' Alla. Kien jitkellem b'ħeġġa kbira fuq il-passjoni ta' Ġesu. Kellu ħabta jisraq lub il-midinbin u jikkonvertihom. Il-għena tiegħu kienet li jressaq in-nies lejn Alla u hekk inissel il-paċi f'qalbhom u jagħmilhom ferħanin u kuntenti. L-għad kbir ta' konverżjonijiet ma naqas qatt. Alla żejnu bid-don tal-mirakli, speċjalment dawk marbutin mal-konverżjoni ta' midinbin iebsa u li dwarhom intilfet kull tama li jbidlu ħajjithom. Għal 60 sena talab biex l-Ingilterra tirritorna għal fidi vera u kellu diversi viżjonijiet konsolanti dwar din il-ħaġa. Infatti kien permezz tal-Passjonisti li il-Kardinal Newman u eluf ta' protestanti oħra reġgħu daħlu fil-Knisja Kattolika. L-aħħar snin ta' ħajtu qaddihom Ruma
fejn miet fit-18 ta' Ottubru tas-sena 1775 fl-età ta' 81 sena. Il-Papa Piju IX ikkanonizzah fis-sena 1867. Id-tbatija, kemm jekk hija fiżika, mentali, emozzjonali jew spiritwali, tidher li hija parti inevitabbli tal-ħajja. Xi wħud jippruvaw jaħarbu mid-tbatija, oħrajn diżillużi bl-uġigħ, isiru konfużi dwar it-tifsira tal-ħajja u xi wħud inkwetati mill-ħażen fid-dinja jistaqsu dwar l-eżistenza ta' Alla. Kemm jekk xi ħadd qed jiġġieled kontra l-inġustizzja, iġorr il-konsegwenzi tal-għażliet tiegħu stess b'dispjaċir, jew il-konsegwenzi tal-għażliet foqra ta' ħaddieħor, mafeġ bid-dnub jew mobbi bil-mart, Ġesu Kristu jurina li id-tbatija m'għandix tkun inutli. Ir-rigal tagħna nfusna fl-imħabba jinkludi aċċettazzjoni ġeneruża tad-tbatija, kif il-Papa San Giovanni Pawlu II jesprimi fit-teoloġija tal-ġisem. Huwa proprju tal-qalb umana li taċċetta l-esiġenzi saħansitra diffiċli f'isem l-imħabba għal ideal u speċjalment f'isem l-imħabba lejn il-persuna. Infatti l-imħabba hija min natura tagħha orjentata lejn il-persuna u għalhekk f'din is-sejħa għar-rażan għas-saltna ta' Smewiet l-ewwel l-istess dixxipli u mbagħad it-tradizzjoni kollha ħajja tal-Knisja jiskopru kmieni l-imħabba li tirreferi għal Kristu nnifsu bħala l-arus tal-Knisja, arus tal-irwieħ li lilhom huwa rregala lilu nnifsu sal-aħħar fil-misteru tal-għid tiegħu u tal-Ewkaristija. Bħala membru tat-tradizzjoni ħajja tal-Knisja, San Pawl tas-Salib għażel ħajja ċelebi għar-renju tas-sema u ssieħab fl-imħabba ta' Kristu l-maħbub divin tar-Ruħ u mal-Knisja tiegħu. Huwa aċċetta bil-qalb u brieda soda l-esiġenzi li titlob l-imħabba u daħal fil-misteru tal-passjoni tal-mulej u tal-Ewkaristija. Għal din ir-raġuni Ġesu Kristu u lilu imsallab sar il-motto ta' San Pawl tas-Salib, il-missjoni tiegħu u n-natura tal-komunità reliġjuża li waqqaf, magħrufa bħala passjonisti. San Pawl tas-Salib kien jirsisti ħafna biex nissel paċi, ferħ u għena f'ħaddieħor. Inħallu ftit minn dan l-ispirtu tal-Qaddis jaħdem fina u nibdew nfittxu li aħna wkoll inkunu ta' għajnuna biex ħaddieħor iħossu ferħan u kuntent, inkunu strumenti tal-paċi, imma niftakru li ħadd ma jagħti minn dak li m'għandux. Bid-tbatija tiegħu Ġesu ta' l-tbatija valur li qatt ma kellha. Id-tbatija għan-Nisrani saret rikkezza għax meta naqduha ma' dik ta' Ġesu u noffruha għal bżonnijiet tagħna jew ta' xi ħadd hi l-aktar talba qawwija li nistgħu noffru. Nistgħu wkoll noffruha bit-tbatija għad-dnubiet u nibdew innaqsu miż-żmien tal-purgatorju. Din ir-rikkezza għandna inħadmuha b'mod għaqli u ma naħlu xejn minnha. Inti tagħmlu dan? Fid-tbatija il-bniedem idur fuq Alla u jistaqsi, imma għaliex jien, x'għamilt ħażin? Meta niftakru li Ġesu aċċetta li jieħu fuqu dnubietna u jpatti għalihom bid-tbatija li kellu jgħaddi minnha, għandna nieqfu u nirriflettu. Ġesu li kien bla dnub patta għalina, imma l-missier ma staqsihx għalfejn jien. Min iħobb jaf ibati bla ma jitlef il-paċi tal-qalb, għax jara f'kull tip ta' tbatija valur imprezzabbli. U int wasalt biex tara f'dan il-valur? Talba mill-liturġija tas-Sijat. Nitolbuk mulej li s-saċerdot San Pawl tas-Salib jaqlanna minn għandek il-grazzja tiegħek
biex hu li ħabb is-salib b'imħabba tal-għaġeb iħeġġiġna dejjem bl-eżempju tiegħu ħalli nilqgħu bil-kuraġġ is-salib tagħna. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.